Min jgħid li pereżempju għandi ċans għal kollox, għat-tfal, għar-raġel, għax-xogħol, però m'għandix ċans għalija. Li ma jindunawx huwa li jekk huma barra minn fuqhom jew jimirdu, jew ma jibqgħux l-istess persuni enerġetiċi u b'saħħithom li kienu qabel, kollox awtomatikament ħajbda jikrolla. Jibatu huma u n-nies ta' madwar. Jibatu ta' madwarhom u kull ħaġa li tmiss magħhom bażikament. Jiġifieri kemm importanti Brian illi mhux ġast narawha bħala iwa ta' ħaniċċaqla naqra, jew iwa ta' ħanikol xi ħaġa aħjar minn oħra, għax kull qatra li tagħmel illum repetittivament tajjeb ħatħallilek il-frott il-qudiem. Mela inti għalhekk tittajt iwa ħanideċidi issa għal mod tal-kelma jien illi minn għadha ħnibda niċċaqla. Għax dak li ħaninvesti għada u kull ġurnata wara għada jew kwalunkwe ġurnata li tkun ħanara riżultat tagħha fil-futur riċenti aħseb wara fil-bot. Biex inġib eżempju wieħed ħalli jifhimni kulħadd. Immaġina qed inġemma 1 euro kuljum. Wara sena dawk saru 365. Tajjeb, wara sentej saru kważi 800. Nixxi wieħed li n-numri nġibhom hekk, imma bażikament ġifieri ara daqsxejn kemm imbagħad biż-żmien kemm ħanaraw riżultati tajbin. Saħħitna l-istess minn ġewwa u anke minn barra. Ġifieri dan anke jkollna ħafna nies aħna illi jgħidu li isma' mort għand it-tabib biex nċekkja daqsxejn riżultat tad-dem. Iwa tal-kolesterol ġie ħafna aħjar, il-pressjoni aħjar, mhux kollha frott. Mhux aħjar inti milli toqgħod tiftaħ filgħodu il-bottijiet tal-mediċina waħda f'waħda għaddejja. Huma affarijiet li trid taħdem għalihom. Trid taħdem għalihom. Huma affarijiet naturali illi n-natura tinklina lejhom. Kemm ħandumu aħna, Brian, niddeċiedu, għax dik it-tajba, li inti tiddeċiedi li tmur kontra n-natura hija deċiżjoni wkoll. Ġifrina qed niddeċiedi li nażel dak li kell li mhux tajjeb għalija, flok li kell li naf li hu tajjeb għalija. Jew qed niddeċiedi li noqgħod bil-qiegħda flok ma naf li għandi bżonn niddeċiedi li niċċaqlaq. L-indolongera nibgħat natura ħatajlek hi. Inti jiena provajt nurik, provajt nagħlmek, provajt intik l-indikazzjonijiet bħal uġieħ, bħal ma nistax norqod sew, u inti injorajt kollox, ma issa, bum, ara x'għandek. Problematek. U bil-mod il-ħajt